Il-post tal-miżieb għadda fidejn il-kaċċaturi fl-1986 mill-gvern ta' dak iż-żmien, bid-dokumenti tal-ftehim jinsabu ddepożitati l-qorti. Minn dak iż-żmien l-hawn dan il-post kien ikkultivat u mnaddaf mill-istess kaċċaturi u nassaba li jiffrekwentawh. Dan biex barra minn hekk ikun jista' jitgawda wkoll mill-pubbliku. Tkellmet dwar dan ir-rappreżentanta tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti, l-Avukat Romina Kuxkiri, li wkoll tipprattika d-delizzju tal-kaċċa. Bissajb ukoll niċċaraw illi waqt il-perjodu miftuħ tal-kaċċa f'April, ġifieri il-perjodu li aħna ngħidulu tar-rebbija, waqt l-istaġun li għalina jkun biss fin-nofsinhar ta' filgħodu f'dawk l-20 ġurnata, anke fil-għaxija hawnhekk ikun dejjem miftuħ fil-fatt bħalma għedna m'hawnx reċinti u m'hawn l-ebda tip ta' eluq, ġifieri dejjem kien miftuħ. Intant tul il-jum tas-sibt membri tal-FKNK ħadu sehem f'kampanja ta' tindif tal-inħawi, żbir ta' siġar u bini ta' ħitan tas-sejjieħ. Din hija xi ħaġa li ssir ta' sikwiet. Fil-fatt hija l-proċedura hawnhekk kull kaċċatur li jiffrekwenta l-post u jikkaċċa f'dan il-post hija obbligu li jrid jiġi jagħti semu għax inkella ma jkunx awtorizzat jiġi jikkaċċja hawnhekk. L-istaġun immeddu idejna xogħol. Xogħol ta' tindif, restawr ta' ħitan, taħwil ta' siġar, żbir ta' siġar. U nħalluh fi stat li kif qed tara jista' jitgawda anke mill-pubbliku ġenerali. Wieħed mill-proġetti li bħalissa dejja fuq il-Federazzjoni huwa restawr tal-Giren Maltin, wirt etniku storiku Malti. Dwar dan tkellimna Manuel Vella. Titrekjedi ħafna xogħol għax hija fiha r-riskju tagħha wkoll. Għax barra li tittimdara bħala ħnejja, dejjem għattont inti, hekk alla għattamel żball wieħed jista' jkun fatali min jidħol fiha. Intant, b'reazzjoni l dan il-kampanja ta' kontra l-kaċċa fir-rebbija Xawt qalet li qatt ma ġew ippubblikati dokumenti li jgħidu li l-art tal-miżieb ġiet uffiċjalment mgħoddija lil kaċċaturi. Xawt qalet ukoll li għar-riservi tal-aqdiet ambjentali kollha dokumenti uffiċjali li juru li l-artijiet ġew mgħoddija lilhom mill-gvern.